fundamental rights on which our union is premised are not an obstacle to a solution, but a guide toward it. As we prepare to lead our nations through less stormy seas, we ought to remember that there is wisdom in that well-known axiom that Europe was forged in crisis. And I believe that together, as the European People's Party, with courage and determination, Europe will not only dream to emerge from this chapter, but it will even be stronger than ever before in a future shared with Ukraine. Thank you very much. Kien dan il-messaġġ li wassal il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta tlieta kien qed jindirizza is-summit tal-Partit Popolari Ewropew li tlaqqa f'Rotterdam. Filwaqt li estenda s-solidarjetà tal-Partit Nazzjonalista mal-poplu Ukren, Bernard Grech saħaq li l-gwerra fl-Ukrajna bla dubju qed tħalli l-impatt tagħha fuq il-kontinent kollu. Il-President Ukren Volodymyr Zelensky stess qal li l-gwerra li jinsab għaddej minnha pajjiżu hija wkoll gwerra li għaddej minnha kulħadd. This is why the European Union must continue to defend Ukraine with its support. On its part, Partit Nazzjonalista has repeatedly called on the Maltese government to redouble its efforts and abide by its commitment to implement the EU sanctions packages against Putin's Russia. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jara fil-ksur ta' prinċipji fundamentali tal-liġi internazzjonali bħall-integrità territorjali ta' stat ta' nazzjon jipperikolaw il-pajjiżi kollha li rispettaw il-liġi. Saħaq li fil-kuntest ta' tibdil fil-klima il-bidla fl-enerġija għandha tikkumplementa il-bidla il-bot mill-enerġija Russa fejn l-Ewropa eventwalment trid tieqaf mid-dipendenza tagħha fuq il-fossil fuels, aktar u aktar meta dawn jiġu fornuti minn reġimi li ma jaħsbux darbtejn qabel jinvadu nazzjon sovran. The crises we face today are interlaced delicately. Emerging from the pandemic required difficult calculations for living with the coronavirus. Emerging from the war in Ukraine will require new and urgent thinking on our transition toward climate neutrality as concerns energy. Bernard Grech fakkar kif huwa obbligu ta' kulħadd li nħarsu is-saltna ta' dritt fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. F'dan ir-rigward il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jkompli bil-ġlieda tiegħu kontra l-korruzzjoni. Along this vein, we will push for the implementation of the Commission recommendation on the protection of journalists and human rights defenders who engage in public participation. Journalists are on the front lines of assuring the free flow of information, a fundament of democracy. May we be swift in learning from a brutal lesson that our government in Malta has unfortunately yet to heed, that of the assassination of Daphne Caruana Galizia. Intant matul il-ġurnata l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu numru tal-laqat ma' bosta mexxejja Ewropej kif ukoll mal-President tal-EPP Donald Tusk u ltaqa' wkoll mal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, ma' Segretarju tal-Grupp Parlamentari tal-EPP Simon Busuttil u l-MEP Nazzjonalista David Casa. Jakkumpanjaw lil Bernard Grech għal dan is-summit kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u s-Segretarju Internazzjonali Veronika Perci Kalascione. Fl-aħħar sigħat waqt summit separati li sar fi Brussell, il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea qablu li jimblukkaw 2/3 taż-żejt li kien jiġi importat mir-Russja. L-embargo se jaffettwa biss iż-żejt trasportat bil-baħar u mhux dak illi ġej mill-pipelines, da minħabba oppożizzjoni li kien hemm mill-Ungerija. Il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel qal li dan l-embargo se jaffettwa direttament il-magna ta' gwerra tal-Kremlin għaliex ir-Russja se jinqatala finanzjament enormi li kien ġej mill-Ewropa. Dan l-embargo huwa parti mis-sitt pakkett ta' sanzjonijiet li qed tadotta l-Unjoni Ewropea wara l-invażjoni tal-Ukrajna.